L-analista politiku Simon Merċieqa kellu kliem ibes għal Partit Nazzjonalista għal mod ta' kif qed juża l-qtil brutali tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Iddikjara dan fuq il-programm Pjazza fuq One. Simon Merċieqa kien tqabbad mill-Partit Nazzjonalista sabiex jikteb ir-rapport tat-telf elettorali li esperjenza l-istess partit fl-2013. Jiena llum nissuspetta li t-traċedja tintuża. Merċieqa kien mistieden jikkummenta dwar kif madwar 17 il-deputat nazzjonalista huma kontra l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, tant li kollox jindika li se jresqu mozzjoni ta' sfiduċja fil-kap tagħhom. Kien f'dan il-mument li Simon Merċieqa qal id-dimostrazzjoni tal-ħadd l-intenzjoni tagħha kien biex jitneħħa l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Ordina anki kważi llum nasal biex ngħid u nista' nkun qed ngħid ereżija storika li anki d-dimostrazzjoni tal-bieraħ. La saret biex jitkaċċa l-kummissarju, la saret biex jitkaċċa l-Avukat Ġenerali, saret biex jitkaċċa Adrian Delija. Id-dimostrazzjoni suppost kienet organizzata mis-soċjetà ċivili, iżda bħal kull attività li qed issir, fil-verità kienet protesta partiġjana u b'involviment dirett ta' nies qrib sew tal-Partit Nazzjonalista. B'Simon Merċieqa meskludix jekk id-dimostrazzjoni kienet organizzata minn Simon Busuttil, billan li jerġa' jsir kap tal-Oppożizzjoni. Il-protesta ta' Simon kienet, il-protesta ta' Simon. Il-protesta ta' Simon ma nafx. Il-protesta ta' Simon biex jieħodha kontra Delija. Jewżawha, jekk jewżawha. Da żgur li jużawha.